il-maġġoranza ta' n-nies jiena diġà qed fil-kunsill allura inni nagħmel home visits u nagħmelhom fuq bażi regolar mhux biss ġejja l-elezzjoni. Qed nara feedback tajjeb min-nies. Ġivera u min jgħidlek għax in-nies iddejjaq il-politika, però mhux kulħadd. Tinsix li l-kunsill lokali hija elezzjoni lokali mhux gvern ċentrali. Allura kulħadd ikollu l-issues lokali tiegħu. Allura meta tmur għand in-nies u ma tam di ma kollu ruma, jgħidlek isma' di għalfejn ma ssir xejn, di għalfejn ma ssir xejn. U dal-home visits jtuk l-opportunità li inti tista' tressaq dawn l-elementi il-kunsill biex naħseb iva hemm in-nies jilqgħu. Biex anke nibda bik, Ralf, il-fatt li inti tirrappreżenta ħall-Qormi hija lokalità kbira. Iva, ħafna kbira. Nimmaġina li hemm diversi sitwazzjonijiet li jridu jiġu jirranġati fil-kunsill. 100%. Jiena kif għatlek nipprova ndur il-leġislatura kollha ma nirħux f'ħadd nies jgħidu ma kif qatt ma tiġu f'din il-parti ta' ħall-Qormi mhijiex il-verità. Biex iddur ħalor ma jħna għanna ma 6,000 familja, biex iddur 6,000 familja da' xej jibsa. Pero jina għanna għamil appell minna u anke ma ġiħat, jew da' kħahna kullħat jaf xinu ma problemi tal-lokal, u importanti li kullħat jgħamil id-dover tijaw kif għat inti stessa tijina ma tanx t-interessan il-politika, pero importanti li kullħat jgħat is-sem tijaw, ma nistawx nejdu għax din elezzjoni lokali ma noħroġ. Importanti li toħroġ għax minn ħaj reprezentak fil-Konsill ħaj jagħmel differenza kbira. Inti semmejt li lokalità kbira ta' għandha problemi kbar. Ekku, għandna problemi kbar ħafna. Però aħna lekk din fil-politika, tajjeb inti tittażel. Tittażel, tittaffaċċa l-problemi, però mbagħad il-poplu meta mmorru għal elezzjoni għandu għażla. Għandu żewġ teams ta' kandidati, aħna fil-każ ta' ħall-Qormi dawk li appoġġew il-Partit Nazzjonalista u dawk tal-Partit Laburista għandna l-istess saħn, ġieni ma għadix nkun negattiv, għandna l-istess saħn li ntejbu l-ħall-Qormi. Però kulħadd bl-idejja minn l-aħjar li jien l-aħjar reprezentaħ. Aħna darba kedna ħall-Qormi maġġoranza nazzjonalista u il-fatti jitkellmu wieħedhom. F'dik il-tliet snin la minna maġġoranza ħall-Qormi għamilna 50 triq bit-tarmak. Irranġajna iż-żewġ pjaċċis prinċipali ta' ħall-Qormi, Pjazza San Franġisk u Pjazza tat-Tribuna ta' Pinto. Għamilna Calvers kol-limkien. Ma naħna mux neħidu l-nies uħra ġivvota għal-Partit Nazzjonalista bi pjaċire. Deċizjoni titkun fideo biex rridu jgħamlu għal-għuma.